Li kieku jien kont il-Prim Ministru rċivejt kundanna bħal dik li l-Gvern Laburista rċieva mill-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Power Station tal-Gass, kienet tiftaħ investigazzjoni immedjata fuq Konrad Mizzi u Keith Schembri. Iddikjara dan bla tlaqliq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Ghaliex li l-ħamis kien intervistat waqt il-programm Extra. U pereżempju jiena kont il-Prim Ministru llum, minnu fih jitilqu Keith Schembri u Konrad Mizzi. Minnu fih isiru investigazzjonijiet fejn huwa ċar illi hemm abbuż bil-fondi tal-pajjiż. Minnu fih ikun hemm kawżi ċari illi il-Gvern jista' jieħu azzjoni, pereżempju meta kien hemm il-każ tal-Vitals 2000 miljun illi tajna 3 sptarijiet lil xi ħadd ma nafux minnu. Dan wara li rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditjar dwar l-Electrogas juri biċ-ċar li hemm tħassib sinifikanti fil-mod kif saru l-affarijiet, ma sarx due diligence kif suppost. Il-garanzija bankarja tal-Gvern kienet irregolari fil-waqt li l-Interconnector kif kien ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista jipprovdi elettriku bi prezzijiet orħos. Adrian Ghaliex ddikjara li huwa minn dejjem anke qabel daħal fil-politika kellu reputazzjoni li jieħu azzjoni m'għaliex kien dubju tar-regolarità. Meta kelli każi li bdejt ninvestigahom, narhom insus fuqhom u mingħajr ma xi ħadd ikollu dubju jaf illi ħanibda u nibqa' sakemm kull min jagħmel il-ħażin ħallas. Matul l-intervista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar diversi suġġetti oħra. Fost l-oħrajn dwar kif mill-oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista qed ikompli joħroġ b'aktar proposti kif wieħed isib ukoll fid-dokument ġdid ġid għal kulħadd f'soċjetà li jimpurta.